VIP date oħra u mistieden ieħor. Illum ġewwa Bottegin Palazzo Xara għandna lil Kit. Kif inti? Tajjeb, ħanejdlek hello. Tajjeb, kif inti? Jien tajjeb, mhux ħażin. U taf ma' min id-date illum? Sissa le, ħerqan biex insir naf. Ġu għandek? Ġu għandi, dak pożidemi kolli. Ma tlaqna ħanaraw ma' min. Tieni mistieden VIP tagħna tal-lum huwa Ruby. Illum ħana rawk naqra differenti mis-soltu. Naqra differenti mhux ħażin. Kif inti? Tajjeb ħafna? U taf ma' min id-dejt tal-lum? M'għandix idea, m'għandix idea. Għandek naqra kurżità? Mara jew raġel? Raġel. Raġel, okej, m'għandix idea. Dejt differenza, tlaqna. Kif jidru? Lejli tajjeb. Mela kokoll. Sorpriża sabiħa. Jinsib ħajkun hawn xi mara. Sibt. Isma' dik il-mod. Le tista' toqgħod issa law inti kif qalt li x'taħseb minnu għattela nimmaġina female u naħseb qalt li le, qalt li raġel. Għatta issa naraw min ikunu. Imma lej xorta n-August, ta' xina tipo ammiratur kbir tiegħek, hekk meta kont iżgħar, u għadni issa, sissa. Għad immaġina li ma dekx tmur parti sissa xejn. Ma tantx, ma tantx. Imma żmien ta' qabel iva, żmien ta' Kont qabel. imur ftit, żejra. Ġifri kont hekk. Kien ikolli ftit inkwiet mommi għax kont nixtieqek. Kemm għandek żmien Kit inti? Jiena 42. 42, naqra ikbar minnek jiena. Minti xi 46. 47, 46, eżatt, 46. Ħanala Imma tiskant hemm differenza ta' 5 snin biss. Imma hekk għalija inti kont Dawk inti jisek il-ħaqt, ma nafx jekk mhux impoġġija tajjeb, il-ħaqt jisek ċertu suċċessu fama ta' età żgħira ħafna. għax bdejt DJ meta fi żmien kważi ma kien hawn xejn. Ma kien hawn xejn ix-xena aħna ngħidu electronic music. Jiġifieri bdejt fil-bidu tan-90s meta x-xena ħatibda. Jiġifieri bdejt max-xena, kont wieħed minn dawk li bdejna x-xena f'Malta, u mbagħad kelli long run twila ħafna. Malta ġu dawk iż-żminijiet, DJs konna jiena, J-Joy, Armani, dawk iż-żminijiet li ħaġa ma kien hawn expats hawn Malta, Maltin biss, u l-events li konna nagħmlu 3000 ruħ, 4000 ruħ kienet Maltin biss. xi ħaġa kbira u meta DJ jiena pereżempju qabel kont quddiem fuq television programmi, inni ma mmur fuq programm ta' television xi 10 snin issa naħseb. Kienet xi ħaġa oħra, DJ kont jiġifieri kienet xi ħaġa kbira, mhux għax issale, imma dawk iż-żminijiet kienet xi ħaġa enormi. Jiena mhux li jent intervista, ma għandi kuriżità nsaqsik aktar tard, imma naħseb ma rridx inħarbat id-dejt. Mhux hekk, aktar tard imma nixtieq insaqsik xi ħaġa fuq għadi. Għax xi ħaġa li tħassibni u nixtieq insaqsielek. Ovvjament hemm qed ngħid qabel mhux għadni ndoqlhom il-ġurnata iktar minn qabel, imma bdilt. Qabel konna ngħidulu dak li kont iktar mainstream, naqra iktar kummerċjali għax-xena lokali u l-lum il-ġurnata ndoq mużika specific tiegħi biss u ndoq madwar id-dinja, ġifieri kelli nħalli bil-forsi l-Malta, Malta vera tindoq ftit, vera rari, u l-lum il-ġurnata l-Arġentina, l-Brażil, Sri Lanka, Russja, l-Awstralja, kollu ġej u sejjer non-stop indur madwar id-dinja. Inkredibbli. Imma x-xena tiegħi aħna jdula underground, hija xena żgħira ħafna ma meta taqqat id-dinja kollha. Hija xi ħaġa kbira. Imma li xi ħadd minn Malta jirnexxielu jmur l-Arġentina, Sri Lanka. U biex pereżempju l-music li ndoq jiena li tissejjaħ Progressive House mhux popolari fl-Ewropa, imma popolari ħafna fl-Arġentina, Sri Lanka, Russja u l-Indja. Ġifieri dawk huma l-pajjiżi tiegħi tipo anke l-ġurnata nħalli post. Fuq Facebook qabel kien xi ħadd minn ħalqor ma ħżebu sħabu minn Sri Lanka kollha Sri Lankjani jew Arġentini il-dana, ġifieri għalmer mhux id-dispeċi bi kelli bil-fors titgħażel ġej f'post li ma jew ħanibqa' nagħti l-enerġija kollha tiegħi lix-xena ta' Malta li tajt. U kif jew inkella nifoka aktar fuq xena internazzjonali li nirringrazzja l-Alla sejjer ta' minn Covid ilgħu kollox sejjer tajjeb ħafna. Fix-xena tiegħi, again, ix-xena tiegħi hija żgħira, jiġifieri imma I'm very happy, jiġifieri li għalmenu l-età tiegħi inni 33 years indoq. Reġgħet bdiet qisu karriera oħra ġdida. Kont se ngħidlek enerġija tibqa' għax irnexxielek isek tivvinta lilek innifsek. Exactly, bil-Ingliż I reinvented myself b'xi ħaġa li nħobb jien. Tuħu gost tagħmel. Għax għażilt qabel kont indoq forsi mużika li nħobb jiena u jħobbu n-nies u mill-ġurnata ndoq vera l-istil
illi huwa ġo qalbi li nħobbu jiena, tifhem li minn kien jogħġobni, ġifieri fil-verità kienet simple ħafna, I just followed my heart u għad ħandoq dak it-tip ta' mużika nidħol ġo dik ix-xena li vera nħobbu when you are true to your heart, nimmaġina fil-ħajja tista' tagħmel kollox. Vera qed nieħu gost, tiru jiena hekk taf mhux li suppostet Għax ngħidlek il-verità, għall-ewwel ħsibt, dejjem msiefer jiena imma tant kemm il-ħajja biżi ma kontx nafeżat il-forma tal-programma allura ħsibt li l-persuna li ħadkun miegħi huwa dak li ħajamilli l-interview ma tqalu li le għandek guest date. U mbagħad ħsibt li ovvjament guest date tfajla ma mbagħad insib raġel, insib lilek. U sakemm għadhom qed jiddiskutu warajna ħnispjegalkom ftit kif taħdem id-date tagħna. Għandhom tablet u għandhom l-istampi biex ngħinuhom jiddiskutu ftit fuq ċertu topics li xtaqna aħna li jiddiskutu. Nkomplu naraw kif sejri. Imma aħna għandna biċċa sfida ħelwa ta' strada reali. Għamlunna dan it-tablet hawnhekk il-Bottegi Palazzo Xara, issa sebda ġej l-ikel. Għandi l-ġuħina. Ġifieri għandna isma' nagħmlu cheers. Għandi pjaċir ħabib. darba. Għandi kellna Ħajkolli dejt ma' Rubi, qatt ma immaġinajta f'ħajti di. Dejjem immaġinajtu kolli xi dejt ma' mara sabiħa, ma kidem jkolli qatt ankun onesta, tifhem. Imma mhux qed jiddispjaċik s'issa. Eżatt, laqqas xejn. Mela l-ewwel ritratt aħna li rridu nagħmlu li nikkummentaw fuq ir-ritratti. Ibda inti kif. Nibda jiena. Ibda inti. Hemm qed nara ritratt ta' persuni differenti, sport differenti, netball, baseball, jew baseball naħseb mhux cricket. Żgur mhux għalija dar ritratt m'għandux x'aqsam miegħi. Xejn. Ara, l-isport li hawn mhux kollha ftit minnhom ipprovajt f'ħajti. Imma jien l-isport għall-qalba ħafna. L-isport, okej. Kważi ngħidlek huwa ma rridx ngħidlek ħajti, imma ma ngħix. Huwa l-passion tiegħek. Ma ngħix mingħajr l-isport. Okay. Ġifieri kuljum irid nagħmel sport. Nagħmel xi sport. Kuljum isa l-mediċina tiegħi, isa l-terapija tiegħi. M'hemmx sport partikolari. Bħalissa issa jisni. Tagħmel sports differenti. Bħalissa jisni qbad nagħmel ftit ġiri u ndaħħal meta taqbes l-40 trid iddaħħal ftit strength training. Ġifieri jiena training tiegħi jiena ġo DJs training. Noqgħod nisfen ġo DJs. Le, ma nipprova. Jgħini aktar milli fiżikament l-eżerċizzju fiżiku u l-isport. Jgħini mentalment. Nista' nimmaġina. Laqas nista' nispjega. Nista' nimmaġina. Itini nimmedita waqt il-ġiri, insibu terapija għalija, jgħini niltaqa' ma' nies li xi kultant bis-saħħa tal-isport bissirt nafu, u bdejt il-ġurnaliżmu u qed niltaqa' miegħek illum. Ġurnaliżmu tagħmel ukoll fuq sport inti? Jien issa għamilt naqa' bħalek xi 3 snin ilu ddeċidejt li nitlaq minn ġurnalist u qiegħed freelancer nagħmel affarijiet relatati mal-medja. Okej, għax nafek news, newscaster. Eżatt, ġurnalist u naqra l-aħbarijiet newscaster. U sport għamilt programmi relatati l-sport? Kont nagħmel programm tal-water polo, ġifieri jien bdejt kombinazzjoni ma kellhomx water polo correspondent. U bdejt jiena water polo kont naf biss li speċi bħal futbol imma fl-ilma jridu jitfgħu jballu fix-xibka. Imma ma kontx naf ir-regoli, imma qalu li isma' għandna bżonn correspondent. Ma kontx naf ir-regoli. Nimmaġina tħalt fiha mbagħad. Mbagħad qalu li isma' għandna bżonn correspondent tal-water polo inti tkun interessat jien kelli xi 16-17 sena u għamilt xi żewġ tisjuf immur il-pixxina nirrapport tal-lobby tal-water polo. Imma kienet l-ewwel esperjenza biex nagħmel kollegament fuq ir-radju. Kien il-bidu tiegħek. Kien il-bidu tiegħi allura l-isport. You always remember your humble beginnings. Imma xtaqt, xinti qed li you follow your heart l-ewwel, xtaqt li nkun full-time ġurnalist tal-isport. Imma f'Malta mbagħad meta bdejt nikber, bdejt nirrealizza li biex issir full-time, jiġifieri kif jgħidu you make a living out of sports journalism kienet kważi impossibbli hawn Malta. Mhux hekk. Allura mbagħad kelli nbiddel u kombinazzjoni ħadd fl-aħbarijiet. Ifhem li ħajti minn dejjem qalu l-impossibbli tagħmel hekk impossibbli u bqajt determinat u wara xi 26-27 sena ndoq ġejt skopert minn nies barra minn Malta. Wara 27 sena. Nixxerja l-affarijiet tiegħi online jisu ħadd qatt ma ta' kasi barra minn Malta. Aw Malta ovvjament hija u wara 27 sena. Irnexxi ara kemm vera ma trid taqta' qalbek qatt qed tifhem jew qatt. Biex indoq il-mużika li nħobb jiena biss u nagħmel living hawn Malta.
it's impossible. Qed tifhem rid invarja l-mużika. Allura sibt qed tifhem illi nice. Li kell bejn il-ħbieb. Ħallu naqa sport on the side u Isma, ħansaqsik issa. Ejd li kif jista' jkun, jiġifieri inti qatt f'ħajtek ma' mill-sport. Mela, kont nilab il-futbol, l-aħħar memorja tiegħi ta' sport u futbol hija Van Basten u Gullit, kemm ilu. Dik hija l-aħħar memorja tiegħi meta kont intu. Idoli tiegħi. Van Basten u Gullit. Niftakar nilab ftit futbol iġi futbol. Darba minnhom ġoloba mill-żewġ autogoals niftakar. U l-goalkeeper kien Jay Joy. Konna naqas DJ sa ġifieri, żewġ autogoals. Għadundu rajt mal-ewwel li futbol żgur ma kienx xi ħaġa. Għas nimmaġina gowl Jay Joy. Eżatt. U ma timmaġinax li nilab ġifieri. Le laqqas. Ismani meta tkun l-Arġentina u Sri Lanka fejn id-doq, mhux ħad toħodhom dawta. Dawa biss ir-rabat toħodhom. Il-bottegin. Dik ta' your home food dejjem ħajibqa' li kelli il-favorit. Din l-slide jisek tiġa bdejt twieġibha. Work or retire. Ibdinti. Ifimni x-xogħol tiegħi jiena x-xogħol ningrazzja Alla ma ngħidlu x-xogħol it's my passion. Qed tifhem huwa xogħol li anka jekk ma nitħallasx nagħmlu qed tifhimni ġewwa hija f'pożizzjoni għamel lucky person u li x-xogħol tiegħi huwa l-passion jiġifieri żgur I'm not gonna retire u ħanibqa' ġifieri sakemm naħseb jiena nibqa' nisma' nagħmel da-xogħol tiegħi żgur, m'hemmx dubju. Imma li jkolli nsaqsik, ġifieri ma taħsibx li isma' f'dak il-mument meta ħatirtira għax naħsibha kuljum. No way. Ma taħsibx. Never. Qatt ma tadrek mura. Mhux għax xi ħaġa negattiva, imma biex nibda nipprepara liha. Ma taħsibx. Jiena, almenu jiena, tifhem? Interessanti. ħafna DJs popolari, ħafna 65, 68, għadhom għaddejjin jiġifieri, tiskanta kemm b'saħħitha l-mużika, l-mużika hija xi ħaġa b'saħħitha ħafna xabarra DJ you're a musician xorta waħda, tifhem? Kind of, xorta tagħmel music tiegħek, you're performing, jiġifieri. Żgur ħanibqa' nagħmilha sakemm għandi s-saħħa ħanejdu. Nista' naraw. Jien ma nafx hekkux għamil xi deċiżjoni tajba, jew inti x'taħseb kieku kelli nsaqsik parir, imma jiena meta ġejt biex niddeċiedi biex nitlaq mill-aħbarijiet u issa qed nagħmel xogħol għal rasi. Għax kont fl-aħbarijiet u issa qed freelance. Eżatt. Isni jiena kont qed inħoss li kont sa nagħlaq 40 sena. Bdejt ngħid isma' jiena nara ninqpa' naqra l-aħbarijiet u ġurnalist għal ħajti kollha, sakemm ikolli 50-60 sena, 70 sena. Ma naħseb naqa' differenti, għal huwa l-passjoni tiegħek, qed tifhem it's a job, qed tifhem? Imma naħseb jiena naqa' diffiċli biex tikkumparah. Le diffiċli. Diffiċli u le. Diffiċli u le. Qed tifhem ma nafx. You are performing ukoll, qed tifhimni ġifieri. True. You're performing. Allura kelli dik l-isfida li qed tisma' mhux għax dal-waqt wasal tal-irtirar, imma isma' jekk ċertu deċiżjonijiet importanti ma noħodhomx issa, jaf ħaniġi meta nagħlaq 50-60 ngħid stajt biddilt ir-rotta meta kelli 40 inqas minn 40. Ħlejt iż-żmien. Naħseb jiena. U inti jisek għamilta din, ġifieri fil-COVID. Fil-COVID, huwa ftit qabel il-COVID bdejt insir popolari barra minn Malta, ġifieri literalment 1 year leading to COVID. F'daqqa waħda bdejt nara attention minn pajjiżi differenti. Għax xi 2016-17 iddeċidejt illi I'm going to rebrand myself u just ħanamel dak li vera nħobb jiena, ndoq il-music li nħobb jiena, and I rebranded myself social media tiegħi. U ħadmet. Bdejt niġi naf li bħala DJ għal mużika li nħobb jiena hija xena żgħira, is very limited. I give all my heart to it. My mixes, mhux il-music li nagħmel jiena, l-mixes tiegħi li tkun session ta' sijasatej li tal-online, they jiġu noticed minn pajjiżi fejn hi popolari tip ta' music tiegħi, Sri Lanka, u bdew jistidnu. Pakistan, Arġentina, l-ewwel beda l-feedback. Tirċieva ħafna feedback, u mbagħad bdew ġejjin l-offerti. Mort Sri Lanka bqajt imbellaħ kemm kelli fans Sri Lanka eluf u
fil-fatt kien l-aħħar event qabel Covid Sri Lanka, ġifieri dawn għamilt sentejn Sri Lanka għan fissati fuqi u jippostjaw il-ħin kollu fuq social media tiegħi l-aħħar memorja ta' parti li kellhom kienet tiegħi jisir iktar popolari. Waqt Covid investejt fis-studio u bdejt nagħmel live streams non-stop u sirt iktar popolari kif spiċċa Covid, kont diġà imur indoqġu postijiet fejn ma kien hemmx restrictions bħal mor Messiko, l-Eġittu, Russja mort waqt Covid da. Waqt Covid, għax kienu għak pajjiżi li stajt tmur id-doq. U bad kif spiċċa Covid kollox qabad tira l-fuq. Ma żmien ovvjament kelli naqqas il-gigs tiegħi u llum il-full time tiegħi sar li ndur madwar id-dinja u ndoq il-music nħobbjien. Nirringrazzja dejjem. Inkredibbli naf jaf kemm hemm nies qed jarawna bħalissa jgħidu kemm nixtieq inkun Ruby. Determa hemm l-isfidi qed tifhem tiegħu ma la tkun jekk inti għandek determinazzjoni f'ħajtek li tittamel xi ħaġa, jekk tibqa' determinat li tagħmilha 5 snin, 10 snin, 4 snin, jekk inti determinat if you have a dream, it will happen. Nemmen jiena. It will happen. Naqbel miegħek imma mhux hekk biss, għax jiena mill-istorja tiegħek li ħadd inti you rebranded yourself. Eżatt, tagħmel affarijiet. Qed innota li jisma' jista' jkun f'ċertu gigs hawn Malta kont. Fil-verità il-ħaġa kienet dina u Malta the local scene you are accepted to play different styles of music. Il-Maltin they didn't mind kif dejjem għamilta u Malta kien ir-Ruby li doqlok in-90s, Ruby li doqlok l-underground, Ruby doqlok il-mainstream, it works. Imma fix-xena internazzjonali tkun specific u ġo stil wieħed, tifhem ma tistax tkun kantant tar-rock, tkun sir popolari ġo rock u sir popolari ġo xena tar-reggae le. Fix-xena tal-electronic music eżatt tażel li mi xena tiegħek, qed tifhem ikollu tibni l-fan base tiegħek fix-xena tiegħek u bad forsi tivvinta xi ħaġa meta ssir popolari ħafna. Dik irnexxielek. I'm gonna follow what I really love, which is the scene, progressive house, ngħidula aħna l-mużika li ndoqjena. Dawk huma l-events li kont nagħmel Ruby A, ngħidu Ruby A. Ruby and Friends. Ruby and Friends, dawk għamilt Ruby V1. Ruby version 1, eżatt. U fil-verità Ruby and Friends kont waqqafthom fit-2012 u 6 snin wara rġajt bdejthom. Sissi wara, reinventit u issa literalment ftit ilu kelli nagħmel nerġa' l-aħħar wieħed għax ma sax naqbal kien m'għandix ħin iktar għall-events hawn Malta. Għalissa, ġifieri Ruby and Friends bdew, spiċċaw u kont nerġa' bdejthom. Tifhem jiġifieri. X'memorji għandek ta' Ruby and Friends dawn kienu jkunu ironically it-tema tagħhom kienet pajjiżi ta' madwar id-dinja. Dan kien jismu Venezia, ġifieri il-post kien imżejjen Venezia. U dak kull min kien jiġi l-parti rid jilbes. Eżatt kien il-karnival, da ma tkellejna Ruby and Friends Roma, kollox tal-Italja, Ruby and Friends London. U ma kontx ndoq barra ma' Malta dawk iż-żmien, ġifieri ironically li kont nagħmel il-concept ġi reality. Kien il-karnival, niftakar konna aħna minn tal-ewwel li bdejna l-parties tal-karnival tal-electronic music. Dat nara l-prezz billi Maltin, 4 liri, pre-euro. Qabel 2007. Most probably dak kien xi 2002, 2001. Dawk iż-żmien in-nies kienu jitilgħu ġast tal-karnival tagħna dur u bdejna nagħmlu l-events u l-ġurnata ra xi kun hemm parties. Immaġina ġejġu wieħed bid-dom it-tikit le? Naħseb. Mhux biss imma day off. Mhux għalija. Le, ma. Mhux għalija. Ikollok day offs. Le. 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 Ma jkollokx. Ma għażin ma nkunx irrid, tifhem ma nkunx irrid. It's pure passion. B'għaddej. B'għaddej. Ma tesistix day off. Ma tesistix day off. U laqas fil-weekend hekk ngħidlek hekk pereżempju isma' nhar il-ħadd. Fuq xi ajruplan sejjer biex ndoqxa xi pajjiż, jew nkun ġej lura. Ma għalija, I mean, that's me. Tifhem, I don't think it's good, healthy. Ma nafx li. But that's what makes me happy. Lejk tagħmlek kontent? Tagħmilni kontent, għalija kollox hu. Imma ġieli tmur xi vaganzew hekk? Le. U ejja. Ifhem li diġà ndur id-didja ndoq, ġifieri meta tmur indoq xi post, jalla bolja ġieli tmur post għal-jumejn, tipprova tara naqra. Xi ħaġa. Tipprova tax isbaħ minn toqgħod ġo hotel room jiena għalija. Daqshekk. Eżatt, immur nu pieġi ġo hotel room. Isma' min jaf kemm hawn nies. Anke inta kważi mejjed biex ngħidilek. Ruby meta jsifer ikun boring imma. Very bored. Very lonely. Allura ma tmurx hekk ma' nies. Immur ma' nies.
Imma it's different, they are not your friends. Jiena mdorrijaw Vera, Malta. vera. Indoqqaw Malta l-estim il-gig, tlet il-ruħ sħabek, da għamil after party, Malta kont ndoq ħafna, jena kont ndoq tlet darbit weekend, erba darbit. Immaġina. Allura kif bat ndoq barra postijiet vera l-bot, it is a lonely job. It is. Inti mort tiddoq ġa klab minn nies spiċċajt tiddoq batu kollu kanda waħdek. Bum. Dak raġun. Tgħidli kif ma jiġux miegħek għax jiena South America ma ħejġi miegħi minn hawn ħbib tiegħi. L-Indja ma ħejġi miegħi l-Awstralja. Għalissa għandi ftit gigs ġejjin fl-Ewropa. Barcellona, Hungary, Serbia. Ġej grupp kbir miegħi, ġifieri tal-ġennet, tifhem jiġi imma rari ndoq fl-Ewropa. Ġerment indoq fl-Ewropa ġo pajjiżi fejn hemm l-Arġentini. Jiġifieri Barcellona hemm l-Arġentini, allura mur indoq jew se indoq l-Italja ħafna Sri Lankjani jgħixu hemm allura għal dik il-community. Imma it gets very not bored, lonely. Dik il-kelma, lonely. It is a lonely job. Imma person hop il-music. Ħafna nista' nkun jiġifieri mhux lonely għax xorta waħda. Nagħmilha. It's something different, you know, but day off inti. Jiena naħseb day off niprofa noħloqha. Għandek il-familja inti wkoll? Eżatt. Jien m'għandix familja. Tifhem m'għandix tfal, m'għandix mara, m'għandix tfajla, m'għandix xejn. Kull m'għandi il-music jiġifieri. Il-mużika hija letteralment ħajja. Jiġifieri, ovvjament, meta jkollok familja nimmaġina aktar affarijiet ikunu ftit differenti. Xorta, illum il-ġurnata peress għal rasi u naħseb li bħalek, xorta fid-day off nagħmel xi ftit xogħol żgħira. U sport tagħmel sport? Dejjem, dik kważi mit-tnejn sal-ħadd, kważi. Irid ikun vera ma nistax insib nofsija jew 3/4 biex nagħmel xi ħaġa. Imma Ġifieri kemm tul darba tipprova darba fil-ġimgħa almenu? Nipprova eżatt sibt jew ħadd. Qabel meta kont naħdem journalist, newscaster, kien ikolli naħdem is-sibt u l-ħadd ukoll. Issa peress li l-iskeda infassala jiena sa ċertu punt. Għandek fejn tagħmel ġurnata. Għandi ftit. Mistrieħ almenu. Lemmu nħu kafe xejn ta' barra mela. Ifim nimmaġina wkoll familja se. Leżit. Naqra ġobat li tfalna kibru s-soċek, ma immaġina biex jittella familja. Qatt ma kelli familja tiegħek jiena ma nimmaġina huwa xogħol ukoll. U le, u li nagħmel nipprova niltaqa' ma' xi nies li nkun ili ma narhom u ngħid isma'. Min jaf inti semmejt li l-ewwel Ru kemm kien ikollok jien niftakrek, jiġifieri kulħadd irid ikun parti minn Ruby. Pjuttost bala ġrat il-ħaġa fil-li kellna events very successful għal mhux għal sena sentejn, tlajdlu 15-il sena non-stop. Il-grupp kien jismu Pure Promotions. Kull event li konna nagħmlu, ġifieri konna nagħmlu event on a Monday, 1000 fruħ. Every Sunday, 3000 fruħ kull nar taħat ta' żmien u Maltin biss da. Kienet affaxxinani il-ħadd. Crazy. It-tnejn iridu jqumu għax-xogħol tal-imġiel. u jkollok 3000 fruħ. Minn dejjem kont passionate fl-affarijiet, dejjem kont nivvinta l-affarijiet, concepts. Ma kontx nġib DJs barranin, dejjem kont nipprova nitkisser jiena u nitkisser fis-sens li dejjem nipprova nivvinta daqqa classics daqqa xi tribute Michael Jackson niftakar jew kulħadd jiġi bl-abjad jew li rajna l-ewwel il-pajjiżi dejjem xi ħaġa. U mbagħad ovvjament wara ċertu żmien ifhimni jieta li titla' ġenerazzjoni ġdida, DJs ġodda, concepts ġodda. U fi ftit ta' żmien libda l-events tagħna f'daqqa waħda n-nies iridu jippruvaw xi ħaġa ġdida. U ġiti sa ta' malajr għad nisma' ħjar li nafqu l-events. U speċi mbagħad għamilna the last one, aħna jiena nagħlaq tajjeb. U iddeċidejt li events ma nagħmilx dan kien 2012, imma nibqa' ndoq. U fl-istess ħin ġejt passionate fuq videography u filming ta' events u editing ta' videos. U poġġejt l-enerġija kollha tiegħi hemm u fi ftit xhur spiċċajna ġifieri l-ħaġa li bdejt jiena. Ma xi ħaġa ma kontx nagħmel qabel nimmaġina. Le, kont inħobb nagħmel visuals. Imma mbagħad l-aħħar żewġ event il-videographer tagħna ma setax jiffilma u tallim ta' malajr. Grazzi U x-xogħol ta' video editing ovvjament mal-music oġobni u f'kemm inni ngħidlek sirna l-people to go jekk int għandek event tittiġi għandi biex nagħmellek after movie dak iż-żmien 2012. After movies ġodda u kien konna nagħmlu l-Tribali, Lost Garden, Creamfields, minn kollox, ta' dawk iż-żminijiet. Konna ħna nagħmlu after movies kienu jissejħu, meta inti tiffilmja l-event u mbagħad taqqat il-movie. Da għamilt 5 snin hekk. 5 snin. 5 snin, ġifieri tajt l-enerġija kollha tiegħek. Xejn, sek tħalt f'industrija li kienet. Industrija ġdida tallimt kollox minn fuq YouTube,
tallimt Oh, cinematography, tallimt kollox. Mis-serjetà. Lenses, dawl, frame, kollox tallimt. Kollox minn fuq YouTube, kollox 50 żmien. U titgħallem u tpoġġek l-enerġija kol tiegħek. Sakemm huma tgħaddew 5 snin u għadd isma' jiena mhux din hija l-passjoni tiegħi. Passjoni tiegħi hija li ndoq il-music u nagħmel events imma music partikolari. Overnight għat ħanti għagow. U rġajt xejn. U waqqaft kollox u rġajt bdejt nagħmel events u rebranding imma darba bil-istil ta' mużika waħda, ġifieri kont ix-xokjajt naqqa nies, qed tifhem? Progressive House biss. Biss minn Progressive House, all right, ma ftit nies, qed tifhem u tħalt għat tissa ħanna naraw x'ħajġri. Xejn. U nexxielek. U nexxieli. U mbagħad bdiet niġi skoprit minn pajjiżi differenti. U mbagħad qegħdin hawnhekk issa. Fil-fatt li miss, kważi tiġa. Kważi kull weekend. Għada issa. Ġifieri ejdli. Mela. Mela ejdli xar tipiku tiegħek x'inhu. Għada irrid imur Chicago, l-Amerika. Il-lawa. Imur għada, ndoqna l-sibt. Isma' mhux biex iwaqfek, imma waqgħu il-fenek u l-braġoli tal-bottegħin. U niġi lura nhar it-tnejn. Palazzo Xara. Mbagħad nistenna 3 ijiem u mmur ndoq Barcellona. Mill-Amerika minn Chicago. Minn Chicago niġi lura Malta. Fil-verità kelli nagħmel 2 weeks l-Amerika, ma milux kelli l-aħħar event tiegħi Malta organizzat kelli mmexxi d-data għax kien waqt iż-żmien ta' St. Patrick's u kelli naħħi weekend l-Amerika. Allora literalment tira l-Amerika Chicago biex nagħmel gig waħda. Jiġifieri sejjer indoq niġi lura mal-ewwel. Mbagħad Barcellona, mbagħad minn Barcellona sejjer Madrid, mbagħad minn Madrid indoq il-ġimgħa il-għada s-sibt irid indoq Milan, u mbagħad niġi lura għandi jumejn biss ċans biex imur Buenos Aires l-Arġentina. Mbagħad l-Arġentina noqgħod ġimagħtejn Buenos Aires, Rosario u Mendoza, 3 cities. Immur indoq ġo city waħda l-Brażil u l-għada nerġa' mmur Buenos Aires biex nagħmel gig Buenos Aires. Niġi lura l-Ewropa, irid immur indoq Hungary, niġi lura, irid immur indoq Sri Lanka. Jiġifieri naqra it's crazy, it's not for everyone. Ovvja. It's not for everyone. Jimmejja biex ngħidlek ruba ħadd gost isir nafek. Mhux għal kulħadd imma hija. Le, tidher li għandek passjoni għaliha. Enormi. Immija enormi. Vera tħobb x'inti tagħmel, qed tifhem? X'inti tagħmel. Meta tisimgħek tgħid x'baż id-dur. Imma kont qed tgħidli qabel kemm tkun waħdek xi kultant. Tħossok waħdek. Lonely għax pajjiż il-bot. Ix-xena tiegħi hija xena żgħira. Buon appetito. Lilek ukoll. Isma' da mhux ħassibu Sri Lanka u l-Arġentina ta' ikel Malti hekk. Żgolli le. Ma mbagħad l-Arġentina ssib Lassado, pereżempju. Nimmaġina. Tibda tidra kollha imma ikel bħal ta' Malta naħseb jiena kienu l-ikel tiegħek. Ħallejtni bla nifsa. Lonely. Tista' tiġi naqra lonely b'dal xo speċjalment tkun fix-xena aħna jdura underground. Xena tal-underground ġifieri. Ru, l-importanza sik mistoqsija personali imma kemm tarak tagħmilha dil ħajja, tgħix din istil ta' ħajja. Jiġifieri ġifieri tarak tagħmilha jien naf 10 snin oħra, 5 snin oħra. Sakemm saħħti għadha tajba. Jiġifieri tkun bi jista' jkun saħada, jista' jkun 20-30 sena oħra. Ma m'għandekx pjan tgħid li isma' kit. Naħseb li il-pjan tiegħi huwa li nagħmilha 5-10 snin oħra. Il-pjan tiegħi hu li il-Progressive House hija xena żgħira fid-dinja, il-pjan tiegħi hu nipprova nkabbarha fid-dinja. U tkun inti sak il-pjonier tagħha. Jiena wieħed that's my purpose of life għamilta. Ġifieri nippromota l-mużew tal-ġurnata jibbatuli ħafna żgħażagħ mid-dinja kollha li I am inspiring them, qed tifhem għax ftit għaw DJs tal-progressive tax-xena tagħna li they travel a lot, it's a small scene. Kull ma popolari li huma popolari ħafna erba' biss, pereżempju. U inti waħed minnhom. Mhux daqs dawn l-erba' ma. Iva mela ħanpoġġuha. Inti mela ħanpoġġielek mod ieħor. Inti ma laqwa 5 fid-dinja tal-Progressive House. Għax inti qed li erba' mela Għaw erba' kbar, għaw l-erba' daw il-kbar, għaw erba' kbar. U bat hemm xi 10 qegħdin xi 10 aħna warahom eżatt, tifhem illi. Mela ma laqwa 10. Mhux minn ta' qoddim, imma mhux minn efhimni, I mean that's my target. Ejwa Roma. Biex inti eżempju bat għandek tkun gburi li irnexxielek. Ħafna ma you know my mindset is li nibqa'
li rrid nasal iktar, għatmu bizzejiet, niprofa li għadek il-ura li tittaħdem iktar. Biex nara. Biex intik eżempju, bat xena tal-electronic music oħra bħal techno, per eżempju, emmijiet li huma superstars, emmijiet, aħna 4 biss. Tifhem? 4. Tal-house, għandek jiġifieri dawn superstar super. Jien naf m'hemmx 500 li huma magħrufin ħafna, aħna 4 biss. Ara kemm xena il-gap huwa hekk. Imma meta taqqad id-dinja kollha, it's enough. Tifhem it's enough. Imma li nagħmelak, Ru, li ma qtajx qalbek. Ma qtajx qalbek. Isek inti f'kull ma milt f'ħajtek. Hekk u gustajtek tgħidha li titfa' moħħok hemm l-enerġija kollha tiegħek. Kollha, ġifieri kollha. Gustajtek tgħidli, ma kontx taf videography u editing. U tallimt kollox minn YouTube. Kollox dana. Bniedem magħmulek kien karattru mhux qed ngħidlek huwa tajjeb għal kulħadd, Naf. Qed tifhimni I mean għax jekk kif qed tisma'ni nitkellem żgur qed tgħid da mhux healthy jew mhux normali, imma li huwa normali. Le, u Ru, nkunu onesti, kellek tagħmel ħafna sagrifiċċji biex. Ħafna għalhekk mhux normali, għamilt ħafna u nagħmel kuljum. Qed tifhem sagrifiċċji, imma u mhux kulħadd mhux għal kulħadd li jagħmel da sagrifiċċji kollu mhux qed ngħidlek jekk inti għandek dream f'ħajtek għamel is-sagrifiċċji bħalex li tkun bija bit-dangerous. Qed tifhem imma naf x'inha nagħmel għandi biżejjed esperjenza u naf eżatt x'irid. Ru, aħna ħankomplu ftit żgħira mistoqsijiet mela, around wiġibnija. Di kważi. Laqas hemm għalfejn saqsijilek. Ovvjament jew titkun perfett jew ma nagħmilix. Dik dejjem il-motto tiegħi. Nista' ngħidlek xi ħaġa, jien dil-kelma affettwat li ftit. Għax nimmaġina x-xogħol tiegħek huwa importanti li tkun perfectionist. Le, ġifieri meta kont naqra l-aħbarijiet kuljum fit-8 tidher perfett. Ma tridx leħnek it-tonalità ta' kollox. Kollox irid ikun tajjeb, irid ikun perfett kważi. Tifhem bil-fors. Imma issa dal-aħħar irrealizzajt li isma' il-perfezzjoni hija suġġettiva ħafna. Hija suġġettiva. Ġifri sens, illum allura ngħid iva nipprova nagħmilha b'mod perfett il-ħaġa. Imma naf li il-perfezzjoni hija kważi impossibbli li tilħaqha. Dak li huwa perfett għalija mhux neċessarjament huwa perfett għar-Ruby. Allura Grazzi, thank you so much. Allura għalkemm għada taffetwani li niprofa niġġilet miegħi innifsi biex niprofa nkun perfett f'kull ma nagħmel, imma qed noqgħod attent li ma naħallix taffetwani mentalment għax kienet qed taffetwani ftit. Ħadd li tipprova ma tħallix taffetwak daqshekk sewwa. Għax fix-xogħol tagħna bħalek imma you need to perform kollu. U kulħadd inti taf iktar minni. You're as good as your last performance. Mhux hekk eżatt. Ġifieri jekk żgarrajt fl-aħħar biċċa xogħol li għamilt, ir-reputazzjoni tiegħek u l-istima li jista' jkun ikollhom in-nies lejn ix-xogħol li tagħmel tibda ikollhom expectations li dejjem tkun. Eżatt, jekk jafu li Ruby ħammur gig tiegħu u dejjem ikun tajjeb, ma nistennex li mmur gig ta' Ruby. Mhux hekk għalhekk jiena tiġa took over perfectionism fajt ġifieri. Iva nimmaġinak. Nipprova anke jekk nkun naf nagħmel xi ħaġa li forsi ħadd ma ħajati każ nagħmel għaliha nnifsi nispiċċa ġifieri naqa' diffiċli biex inneħħiha minn U taffetwak imma mentalment? Taffetwani mentalment jekk ma nkunx. Distra. Ġifieri bil-fors imma ara inni dawn is-snin kollha xi ħaġa li rabbejta ġo fiha. It's me, hekk nħobb biex nagħmel affarijiet. U naħseb striving for perfection ħatibqa' parti minnek. Naħseb hemm ċans kbir, Qed tifhem ġerment jekk ma tkun naħseb li mhux ġej perfetta nipprova ma nagħmelix, qed tifhem ma. Naħseb bil-Malti għandna ngħidu It's subjective bħalma tiendi da-suġġett. Le huwa suġġettiv ħafna. Le bil-Malti imma żgur li ma nippruvax noħol attitudni. U iwa, u mela. Mhux hekk. U iwa. Eżatt. U iwa nagħmluha. U iwa mela. Tifhem? Le dik l-attitudni li prova nevita. Imma nipprova nsib bilanċ bejn li which is good. Li prova nsib bilanċ. Ru jiena ħadd gost immens. Anka jiena li tqajna u tkellimna naqra. Vera sorpriża li kellna dejt flimkien. Ħadd pjaċiri li
wara da snin kollha qed naqsam x'jid nagħmel ma' ħafna nies forsi ma jafux. Laqqas jien ma kellix idea. Fejn jgħatru biex li batuli Maltin għadek id-doq, jaraw x'imkien tiegħi barra għadek id-doq, jkunux jafu. Ma jkunux jafu li Għax it's again, I went more ħallejtu l-mainstream, mort iktar għal xi ħaġa specific, meta tkun specific ma tkunx mainstream, ovvjament mhux kulħadd ikun jaf jekk ma jiffollow jax eżatt dik ix-xena. Isek hekk mort għażilt niċċa. Għażilt nix li vera jiena nħobb. Għażilt in-nix tiegħi, mort qalbi u fejn rid tmur qalbi, I followed my heart. U l-aħbar tajba hi li llum qiegħed ma laqwa 10 fid-dinja. Kważi, u 10, ma. Minti jum li Ru. Nirringrazzjak ħafna. Għanna l-imqaret. L-amaretto, da suppost nbillu naqaf l-amaretto. Nirringrazzjak għal darbohra kif. Xej, nirringrazzjak blaħsib. Pjaċir. Xej, nispera ma ħadlek xrasek. Le, għaxħa pjaċir nitkellem minn kanzi.